Hekk kif fil-5 snin li ġejjin l-impjiegi f'Malta mistennija jiżdiedu b'50,000 impjieg ġdid, l-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus nedit ktejjeb dwar l-oqsma li mistennija jaraw żidiet fl-impjiegi bilan li jservi ta' gwida għall-istudenti u dawk li diġà qegħdin jaħdmu. F'konferenza għall-aħbarijiet il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, qal li l-ktejjeb magħruf bħala Occupational Handbook għandu jinkludi dettalji dwar 246 impjieg f'pajjiżna. Qed naraw li ħajkun hemm daqstant żieda qawwija fis-suq tax-xogħol f'dawk li huma opportunitajiet f'impjiegi, ħassejna l-ħtieġa li jkun hemm aktar informazzjoni dwar fejn ħatkun din iż-żieda. Għaldaqstant dan il-ktejjeb għandu jkun ta' għodda mhux biss għall-istudenti li biħsibhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol għadha pitada, imma wkoll għall-istess nies li qed ġegħdin jaħdmu llum kif ukoll anke min iħaddem. Il-ktejjeb jinkludi tarif dwar is-salari, il-kwalifiki meħtieġa għal kull impjieg u informazzjoni dwar impjiegi ġodda. Dan il-ktejjeb joffri informazzjoni dwar fejn se jinħolqu dawn l-opportunitajiet, kemm se jinħolqu minn dawn l-opportunitajiet u anke wkoll x'inhi r-remunerazzjoni f'kull qasam. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dan il-ktejjeb se riservi ta' gwida utli għall-istudenti Maltin. Din hija għodda tajba ħafna li tiġbor fiha 90% ta' xogħlijiet differenti li tista' tagħmel f'Malta u għawdex. Allura inti bħala student, inti bħala ġenitur, inti bħala għalliem responsabbli biex tiggwida l-tfal, taf x'inhuma dawn ix-xogħlijiet u taf x'hemm meħtieġ għal kull xogħol. Dan il-ktejjeb kien parzjalment iffinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew u jista' jiġi aċċessat fuq is-sit www.jobsplus.gov.mt.